irridu governanza tajba f'pajjiżna għaliex bħalissa għandna kultura ta' impunità, il-poplu Malti Wawċi għandu bżonn sigurtà aħjar fit-toroq tagħna. Dak kien il-messaġġ tad-deputati tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u Derin Karabot waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret l-erba' filgħodu fid-Dar Ċentrali. Dan wara li din il-ġimgħa ddominat l-aħbar tan-nies li nataw liċenzja tas-sewqan b'mod abbużiv bl-appoġġ ta' diversi ministeri u tal-Customer Care f'Kastilja. Id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li matul din il-ġimgħa diversi jaqdiet iddeskrivew dak kollu li qed jiġri f'pajjiżna bħala stedina sabiex immorru għal-liġi tal-ġungla. Adrian Delija sostna li f'pajjiżna qed tirrenja il-kultura tal-impunità bil-ministri jibqgħu ċassi quddiem dan kollu. Dan fil-waqt li insista li b'mod immedjat Roberta Bela għandu jiskuża ruħu, jikkundanna dan l-aġir kif ukoll għandha tiġi revokata l-liċenzja lil dawk kollha li ma kinux intitolata għalija. Roberta Bela jrid jiskuża ruħu mal-poplu Malti u Wawċi, jikkundanna mingħajr riservi dan l-aġir, dan l-iskandlu u jagħti garanzija li daw kollha illi mhux suppost għaddew qegħdin jiġu fuq it-toroq tagħna tiġi revokata l-liċenzja tagħhom illi jagħti garanzija li t-toroq tagħna għal darb'oħra isiru siguri. Min-naħa tiegħu id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Derin Karabot sostna li f'pajjiżna jeħtieġ li jkollna in-normalità, is-serħan il-moħħ kif ukoll tmexxija li tixraq. Derin Karabot qal li l-poplu Malti Wawċi qed ikompli jħallas għal dawn l-iskandli hekk kif issa anke l-prezzijiet tal-insurances qed jolew kaġun ta' żieda tal-inċidenti fit-toroq u allura minn dawn l-abbużi qed jispiċċa jbati kulħadd. Il-gvern hemm bżonn illi jieqaf u jgħid le, mhux se nħalli dawn l-affarijiet jiġru. Għalhekk qegħdin hawn, għalhekk bħall-oppożizzjoni qegħdin nagħmlu din it-talba ċara u qegħdin naħseb noħorġu id-distinzjoni ċara fil-politika tal-Partit Nazzjonalista minn dak tal-gvern preżenti, id-distinzjoni ċara illi fil-gvern pajjiżna għandu bżonn tmexxija serja, tmexxija b'sinsla u tmexxija li tħares għal governanza tajba sabiex dal-pajjiż jimxi l-qudiem. Giulia Falzon għal Net News.